Ir-rapport li ħejja Joe Zara bħala investigatur privat dwar l-isptar Mater Dei kien deskritt mill-qorti bħala mimli allegazzjonijiet fittizji. Dan ir-rapport twassal sal-iskrivanija tal-Prim Ministru f'Kastilja u kien intuża fi pjan kontra John Dalli biex jitqaċċat mill-kabinett. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu minn meta ngħatat is-sentenza tal-qorti, John Dalli, illum Kummissarju Ewropew, qal li xi ħadd għandu jerfa' r-responsabilità politika. Sa wieħed ta' min janalizza s-sitwazzjoni kollha issa li b'mod definittivament nagħlaq dal-kapitlu b'dan il-mod li dal-bliedem li ġie użat ngħid jiena biex jikteb dan ir-rapport ivvintat u kollu gideb. John Dalli jgħid li wara dan ir-rapport ma kienx hemm biss reba l-flus, iżda kien hemm ukoll mottivi politiċi. Ma naħsibx li kienet xi ħaġa biss ta' reba għal flus, ma di kienet għafsa politika wkoll. Kif deret minn ħafna affarijiet. It moħbija? Mhux tajt moħbija, dan huwa pjan preparat biex jiena nitwarrab minn nofs. Sa minn meta rreżenja f'Lulju tal-2004 John Dalli dejjem sostna li hu qatt ma kien jaf dan ir-rapport u lanqas kien jaf ir-raġuni il għala Lorenz Gonzi ġelu jirriżenja. Jiena dan ma kontx naf bih, jiġifieri dan il-bażi ta' lealtà u l-bażi ta' trasparenza hija li tkun taf fuq inti qiegħed tiġi mixli. Kien frażi jiena dan laqqas kont naf bih da jiġifieri dan rapport. Mbagħad ivvintaw affarijiet oħra, ivvintaw famuża tal-biljetti li anke hemmhekk l-Awditur Ġenerali tefaħħal barra wara ħafna snin. Irrid ngħid ukoll ma nafx għaliex. Illi assolutament ma kien hemm xejn laqqas hemm, jiġifieri kienet ukoll xi ħaġa vvintata. Jiġifieri dawn huma affarijiet illi saru bi skop wieħed biex jiena li kont forsi meqjus bħala theddida għal ċerta nies nitwarrab. Dalli insisti li fil-każ tiegħu ir-responsabilità m'għandix tinġar biss minn Joe Zara iżda minn oħrajn ukoll. Affarijiet mingħajr ħadd għadu ma refa responsabilità ta' dak li ġara, għax dan li ġara ma kienx responsabilità biss ta' Joe Zara. Joe Zara huwa bniedem li der li ta' rapport ma dak kien hemm warajh b'interessi kummerċjali. Daw tas-Simed u l-partners tas-Simed. U mbagħad kien hemm ukoll min kellu l-interessi politiċi li jiffumenta daw l-affarijiet u nafu kif iffurmat il-klikka fil-gazzetti l-iktar fit-Times of Malta, fis-Sunday Times, fit-Times, fil-Where's Everybody, jiġifieri dawn huma n-nies li ggengjaw flimkien mal-famużi Van Camilleri u Alen Camilleri. Dawn in-nies jgħid John Dalli għandhom jiġu investigati wkoll. Daw in-nies li vvintaw daw l-affarijiet li ħolqu dan l-attakk li huwa serju u serjissimu għandhom ikunu investigati wkoll.